Da. Grazzi ħafna, Loren. Din hija intervista ma' Loren Vella bħala parti mis-sensiela ta' intervisti li qed nagħmel mal-kittieba fl-antoloġija tal-letteratura mqarba u Loren Vella qiegħda fl-antoloġija permezz ta' l-istorja qasira novella tagħha Dawn l-erba' tikmamar li inkitbet u ġiet pubblikata fl-2013 apposta għal esibizzjoni fis-St. James fil-St. James il-Belt għal esibizzjoni ta' Riti ta' Ksum. U kienet ukoll interpretata b'mod teatrali, niftakar kont attendejta li wkoll jien dak iż-żmien, u issa qiegħda wkoll ippubblikata fl-antoloġija tal-letteratura mqarba. U l-għażla ta' din is-silta hija propju għaliex hija naħseb jiena żgur imma waħda mill-ftit jekk hux l-unika waħda, ma waħda mill-unika stejjer letterarji Maltin li tinvolvi relazzjoni bejn relazzjoni sessuali ġifieri wkoll intima bejn mara u mara. Li hi xi ħaġa rari ħafna fil-letteratura Maltija u li jien kont għadni għad ma rajt. Mela, u bekk nasal għall-ewwel mistoqsija, Loren. Dawn l-erba' tikmamar kienet waħda minn l-ewwel jekk hux l-ewwel storja li kellha din it-tip ta' relazzjoni fiha u bekk nistaqsik. X'kienu jekk kienx hemm kittieba nisa Maltin li influenzawk, x'kont qed taqra kittieba nisa dak iż-żmien u jekk għaċċaw kittieba nisa Maltin illi għadhom jispirawk. Ħafna mistoqsijiet, bonġu Mark, l-ewwel nett u grazzi ta' din lilek l-istedina. Mela waħda mill-ewwel affarijiet li saqsejtni hija jekk din l-istorja, din il-novella kienitx l-ewwel waħda, l-ewwel darba li titratta relazzjoni intima bejn żewġ nisa. Li nista' ngħidlek illi ma kienx l-ewwel darba lija li nikteb li nsemmi relazzjoni bejn żewġ nisa, fil-fatt fil-romanz Magna Mater li huwa miktub għal young adults fl-isfond hemm koppja ta' tfajliet li joħorġu flimkien. U li nista' ngħidlek ukoll li dejjem ktibt b'mod li ma nissensazzjonalizzax, jiġifieri f'Magna Mater tfajthom hemmhekk qegħdin hemmhekk hija JD, Jane Diane u Graziella qegħdin fl-isfond huma karattri sekondarji u ppreżentati mingħajr ma jintefadaw il fuqhom. Ovvjament għaliex hekk nitfadaw il fuqhom isniet niddeskrivi xi ħaġa biżarra li ovvjament assolutament ma rridx nagħmel hekk. Provajt naħseb jekk hemmx stejjer dwar relazzjonijiet intimi bejn nisa fil-letteratura Maltija, ma nafx, naf li tema tal-omosessualità kien hemm ftit esperimentazzjoni jew prova li jidħlu daqsxejn imma forsi dejjem fis-sebgħinijiet dejjem dak iż-żmien kienet it-tema li iktar ta' xi ħaġa xokkanti, xi ħaġa terribbli tista' tiġrilek però issa nitkellmu fuq das-seklu issa ġifieri le ma nafx jekk hemm ma qrajtx ma nafx. Però meta ktibt dawn l-erba' tikmamar Irlandi ma kienitx l-iktar ħaġa importanti għalija, ġifieri ma kontx qed il-highlight għalija ma kienx illi nikteb storja dwar l-intimità bejn żewġ nisa, kienet iktar dwar l-intimità bejn żewġ persuni. Il-wirja ta' Riti, wirja fotografika, kienet titratta l-erba' fażijiet qishom, l-erba' fażijiet li żewġ persuni jridu jgħaddu minnhom biex jilħqu intimità bejniethom. U fil-fatt għalhekk hija maqsuma għalhekk huma l-erba' tikmamar, Riti literalment użat erba' tikmamar
fis-St. James Cavalier biex tagħmel il-wirja tagħha u l-erba' tikmamar huma l-ewwel waħda hija l-ġilda, mbagħad il-ġisem, mbagħad il-moħħ u mbagħad il-qalb. Ġieli l-erba' fażijiet kif biex naslu għall-qalb. U jiena ħdimt fuq ritratti tagħha bħala ispirazzjoni biex nikteb din l-istorja. Dak iż-żmien kont iddeċidejt illi peress li x-xogħol ta' fotografiku kien ta' mara, ħassejtni iktar komda li nitkellem dwar din l-intimità bejn żewġ nisa illi dejjem ħassejta li għandha valur speċjali ħafna, hija trajettorja kompletament differenti minn li kieku qed titratta relazzjoni bejn żewġ irġiel. Forse mhux il-forte tiegħi li nikteb dwar intimate bej raġel u mara, mhux il-forte tiegħi li nikteb bej raġel u mara. Dak iż-żmien naħseb illi dawn l-erba' tikma Marlandi hija l-ewwel xogħol tiegħi, l-ewwel impenn tiegħi biex nikteb mhux għall-adolescenti. Għalkemm dak iż-żmien kont diġà qed nikteb Rocket, ġifieri fil-fatt l-aspett fotografiku fl-istorja dawn l-erba' tikma Marlandi ġej mill-fatt li kont qed nagħmel riċerka fuq il-fotografija dak iż-żmien. Allura qisu l-influenzi kienu iktar ta' immaġni milli letteratura. Ma niftakarx eżattament x'kont qed naqra dak iż-żmien x'iktar xogħlijiet mhux xogħlijiet Maltin, nista' ngħidlek minn issa li l-ewwel darba li ħadt impenn li naqra kemm nista' xogħlijiet bil-Malti għal kitba tiegħi kien dal-aħħar 4 snin meta kont qed naħdem fuq Marta. Mentri qabel hekk ma kontx qed infittex ispirazzjonijiet mill-letteratura Maltija, kemm dik kontemporanja u kemm dik li nkitbet qabel, għalkemm minn dejjem kont naqra bil-Malti. Issa rigward l-influenzi ta' kittiba nisa għal din il-novella kelli forsi kittiba partikolari u ktieb partikolari li forsi tlaqt minn hemm minn dak il-punt li kien Written on the Body ta' Jeanette Winterson li nkiteb probablement 10 snin qabel fil-92 minn għalija. U rajtu dak iż-żmien li ħareġ. Però din l-idea tal-kitba fuq il-ġisem, din il-korporalità, din l-intimità ta' kitba fuq il-ġisem minn dejjem kienet interessani u fil-fatt forum dawn l-erba' tikma Marlandi hemm din il-kundizzjoni ta' tfajla ta' Mojra illi għandha ġilda sensittiva ħafna, għandha kundizzjoni dermografismu li jekk tmiss il-ġilda tirreaġixxi u taqbes il-barra, ġifieri għad dawk l-aspetti. Però minn Jeanette Winterson u minn dak ir-romanz partikolari kont ħadd l-idea illi n-narratur mhux ovvju jekk hux mara jew raġel. Issa fl-Ingliż hija faċli li tista' tikteb romanz sħiħ fejn in-narratur mhux ovvju jekk hux mara jew raġel għaliex l-aġġettivi ma jieħdux il-ġeneru u laqas il-verbi. Allura tista' taqrah kollu kemm hu mingħajr ma jkun ċar jekk hux mara jew raġel, mentri provajt nagħmel l-istess eżerċizzju f'din l-istorja, però f'xi punt jew ieħor ħa toħroġ illi n-narratur fil-fatt hija mara. Fil-fatt jiena kont saqsik ukoll Loren, illi l-istorja għandha perspettiva femminili u ma aktar minn hekk il-narratur u narratriċi ħanajdu hekk tista' tgħid ma narratur huwa mara. U nindunaw li narraturu għamara iktar tard fl-istorja u din it-tip ta' ħalajs mux loba, ma dan it-tip ta' kif tippożizzjona il-rakkont tan-narratur u l-perspettiva tan-narratur dejjem
Almenu jiena il-bias tiegħi peress li l-maġġoranza tal-letteratura hija miktuba mill-irġiel. Il-maġġoranza tal-letteratura hija miktuba mill-irġiel. Jiena meta naqra ktieb letterarju anka jekk ikun forsi ktieb ta' mara, ikolli dak il-bias tal-vuċi maskili, ġifieri nkun jisni qed naqra jekk naqra kittieba mara. Bil-vuċi maskili, għax tant issa jiena li rrid nistaqsik huwa jekk hemm x'affarijiet universali li jiddistingwixxu bejn narratur maskili jew narratur femminili li fis-sens li inti għandek ċertu karatteristiċi illi forsi jintużaw b'mod komuni minn narratur maskili li permezz tagħhom hemm iktar probabilità li dan huwa maskil milli mara. U kif tista' tinduna eżempju? Jien naħseb iktar milli żgur nista' nirrispondik b'mod faċli u ngħidlek baħar jaqsam bejn narratur li qed jiddeskrivi jekk in-narratur huwa raġel u n-narratur hija mara hemm diġà baħar jaqsam. U ovvjament hemm baħar jaqsam jekk in-narratur qed jitkellem dwar mara oħra. Ġifieri altru qed jitkellem raġel dwar mara u altru qed titkellem mara dwar mara oħra. Issa għax hemmhekk tidħol fiha il-ħarsa maskili viżavi il-mara jew il-ħarsa femminili. Li hija problematika minħabba l-fatt illi ġeneralment ma mhux dejjem il-ħarsa maskili meta r-raġel ħares lejn mara qed jagħmel xi ħaġa li ma jagħmilx meta jkun qed iħares lejn raġel. Li hija s-sesswalizzazzjoni li qed iħares lejn mara u anke jekk din il-mara li qed jiddeskrivi mhix parti minn ħajtu, mhux f'relazzjoni magħha, mhux ħajkun f'relazzjoni magħha, dejjem hemm il-ħarsa li tissesswalizza li ma tantx insibuha bil-maqlub, pereżempju, meta mara qed tħares lejn raġel mhux awtomatikament tissesswalizza imma fil-każ ta' narratur raġel ġeneralment għalkemm niġġeneralizza hemm din is-sesswalizzazzjoni li ġib magħha anke l-oġġettivizzazzjoni tal-mara li qed tnaqsilha l-importanza tagħha għaliex qed titpoġġiha kategorija tpoġġiha f'pożizzjoni ta' sesswalizzazzjoni u oġġettifikazzjoni, ġifieri qed ir-raġel tpoġġiha taħtu. U jekk jibqa' sejjer b'dan il-ħsieb faċilment tibqa' sejjer lejn l-idea ta' li qed jistupra bil-ħarsa tiegħu. Ovvjament qed neżaġera imma nafu kemm tiġri. Dik għandek dik il-problema li il-raġel li ħares lejn mara dejjem qed jagħmilha xi ħaġa, dejjem qed inaqsilha l-importanza, idajjifha, ipoġġiha f'posta, ipoġġiha taħtu, dejjem għandek dan id-diskors. Anke mhux forsi intenzjonalment. Jekk qed ngħixu f'komunità, qed ngħixu f'soċjetà patriarkali, dawn l-affarijiet laqas biss naħsbuhom imma nagħmluhom b'mod qisu normali u naturali, naħsbuhom bħala naturali. Jiġifieri dak huwa mill-lat ġenerali qed ngħid. Issa, għalija kienet interessanti mbagħad li n-narratur hija mara li qed tħares lejn mara oħra, imma qed tħares lejha mhux biss bħala mara bħala, imma bħala mara li toġobha, li għandha sentimenti lejha. U fil-fatt f'dik l-istorja hemm l-għodda bħala għodda hemm il-kamera li s-soltu iktar nafuha fit ir-raġel li qed jiġbed ir-ritratt lill-mara. Kat Storace fil-fatt li għamlet l-analiżi ta' din l-istorja titkellem ħafna fuq il-mod kif ir-raġel dejjem kien dak li jkun wara il-lenti jiġbed ir-ritratt lill-mara. Din fakkritni
ftakart illi meta kont qed niktiba kien hemm xena minn film li kont rajt ukoll xi 10 snin qabel li kienet oġbitni ħafna The Unbearable Lightness of Being, il-film Juliette Binoche u Lena Olin fejn għandek xena hekk, fejn għandek xena ta' daw iż-żewġ nisa flimkien. Huwa film li jenfasizza ħafna sesswalità, hemm ħafna erotiżmu, imma għandek xena partikolari fejn hemm żewġ nisa flimkien u l-erotiżmu f'din ix-xena hija vera differenti u għandek il-kamera li ħarġ lejn xulxin mill-kamera. Ftakart għallum, ftakart li naf fiċ-ċert li kont qed naħseb dik ix-xena meta ktibt l-istorja. Ma nafx hekk ġibtekx s'issa. Le, interessanti ħafna. U tweġiba Iva, weġibta għaliex inti għadt illi n-narratur maskili għandu tendenzi illi jissessualizza iktar il-mara minn narratur femminili. Imma fl-istess ħin ukoll ftakart xi diskussjonijiet li kien ikolli ma' ħbib tiegħi fuq din speċjalment ma' ħbib tiegħi li huma gay fuq dan l-aspett għaliex hemm differenzi evidenti ħafna kulturali fuq dan l-aspett tal-oġġettifikazzjoni u huwa evidenti ħafna eżempju fil-gay parades. Meta issib eżempju nies minn South America u minn Latin America illi għandhom dan anzi li huma jkunu jridu joġġettifaw ruħhom, jkunu jridu juru kemm huma sbieħ, jridu dak il-flamboyance. Mbagħad mill-aħħar l-oħra għandek l-Asjatiċi li jiddejqu jiġu oġġettifikati illi jgħidulek li aħna għaliex aħna Asjatiċi ma jfissirx illi eżempju naqblu ma' ċertu stereotipi. Ġifieri għandek daw il-differenzi kulturali wkoll. X'taħseb illi huma vera dawn id-differenzi kulturali u jekk iva Malta allura fejn qiegħda fuq dan l-ispektrum? Mela, fil-eżempju li semmejt inti, l-ewwel hekk qed titkellem fuq ix-xena gay, ovvjament diġà qed titkellem fuq ix-xena ta' l-irġiel. Qed nitkellem anke fuq nisa ma wkoll, speċjalment anke nisa imma b'mod viżwali hija evidenti ħafna fil-gay parades, imma hija l-istess fin-nisa wkoll ġifieri. Ma nafx hekk naqbilx miegħek dwar li b'mod ġenerali fil-gay parades għandek il-pjaċir tal-oġġettivizzazzjoni mill-gays nisa, ġifieri dik m'iniex ċerta jekk naqbilx miegħek. Ma nixtieqx niġġeneralizza żejjed, però meta qed nitkellmu fuq dawn l-affarijiet tinsiex li hemm irridu narawha minn lat intersezzjonali fis-sens li altru qed nitkellmu fuq xena jew fuq soċjetà fejn jew f'komunità fejn m'hemmx klassi jew razza li tiddomina oħra. Mentri taf kif jiġri inti mhux biżżejjed li tgħid dan ir-raġel li hu gay jħoss li m'għandux problema joġġettifika lilu nnifsu, imma jekk imbagħad ħaddaħħal illi dan ġej minn pajjiż fejn diġà hemm problema ta' diskriminazzjoni minħabba il-pajjiż minn fejn ġej, ġifieri dak hemmhekk ħajidħol aspett ieħor. Jiena naħseb iktar jiena qed nibża li meta nibdew nitkellmu b'dal mod ma nindunawx li diġà qegħdin nitkellmu f'kategoriji li jiena diġà skomda dwarhom. S'issa tkellimna fuq in-nisa u l-irġiel u tkellimna wkoll fuq in-nies straight u n-nies mhux straight u hemmhekk qisna dejjem qegħdin naqtaw linja minn nofs u naqsmu r-realtà fit-tnejn. Speċi dawrajt iddeċidejna li mela s'issa għandna
l-aspett binarju ta' nisa u irġiel, u mbagħad għandek l-aspett tal-preferenzi sesswali jekk jogħġbuk x'in-nisa jew l-irġiel. Li vera nixtieq niddistanzja ħafna lil nnifsi. L-ewwel nett ma naħsibx li fi żmien tal-lum għadna nidentifikaw lilna nfusna bil-preferenzi sesswali, speċi forsi konna nagħmluha fid-disejnijiet u fil-bidu ta' dan is-seklu, però issa fl-2023 ma naħsibx li għadna tant nitkellmu dwar il-preferenzi sesswali, imma nitkellmu iktar dwar il-ġeneru, dwar l-identifikazzjoni tagħna mill-att tal-ġeneru, irrelevanti x'inhuma l-preferenzi sesswali. U fil-fatt għalhekk meta inti rreferejt għal din l-istorja, ġieli rreferejt għaliha pubblikament bħala storja bej koppja lesbjana. U jien dejjem ħassejt niskomda u għetlek ġifieri ma nħossniex komda li inti tiddiskrivija hekk għaliex dawn huma żewġ persuni illi kombinazzjoni huma żewġ nisa u kombinazzjoni għandhom relazzjoni flimkien, però ma mhux neċessarjament jidentifikaw bħala la bħala nisa u laqas bħala lesbjani, ma nidħolx fiha dik il-ħaġa, speċi in-narratur meta titkellem dwar an-nifisa kultant taħen indunaw illi tirreferi għaliha fil-femminil u il-tfajla l-oħra li titkellem dwarha Mojra ma tidentifikax, qatt ma semmi li lesbjana, anzi fil-fatt niskopru illi kellha relazzjonijiet ma' nisa, kellha relazzjonijiet ma' rġiel, ma dawn ir-relazzjonijiet mhumiex dak li jidentifika. U jiena naħseb illi jien propju dan huwa fil-letteratura żgur u fil-ħajja tiegħi mod ġenerali dan huwa din hija l-pożizzjoni tiegħi illi kemm jista' jkun noqgħod il-barra mill-kategoriji għaliex kategorija malli tgħid li int parti minn kategorija mill-ewwel qed tpoġġi lilek innifsek komda ġo kaxxa biex ħadd ieħor jkun jista' jifhmek aħjar mingħajr nuances u mingħajr fluidità, mingħajr possibilità li toħroġ minnha ma li toħroġ minn ngħidlek imma stana ftit sorry inti mettx li inti hekk kif f'dan is-sens li ma xtaqx illi taf kif li tintuża din il-ħaġa biex tiddeskrivi il-novella storja dwar koppja lesbjana vera tinstama' kera bħala deskrizzjoni ta' biċċa xogħol letterarja. Din xi ħaġa u anke l-fatt li speċifikament mbagħad iktar quddiem Marta nitkellem ħafna dwar din l-idea tal-kategoriji, tat-timbru, tal-identifikazzjoni tal-ġeneru, tal-fluidità. U naħseb l-iktar ħaġa li tinteressani għall-inqas bħalissa żgur li dan huwa l-iktar aspett li jinteressani d-diversità. Probablement minn dejjem kien jinteressani, jien dejjem li rrid nikteb dwaru dejjem ikun din l-iskumdità li nħoss meta nara illi in-nies qed jifhmu ir-realtà billi jpoġġu kollox ġo kategorija u tidher sempliċi, mentri għax li jiġri meta inti tpoġġi il-persuni f'kategoriji differenti, awtomatikament qed toħloq kif tgħid ġerarkija bejnietom. Din kategorija aħjar minn din. U hawnhekk nista' nidħol naf li inti tixtieq titkellem dwarha din ukoll ma nafx hekk il-każ li nsemmi issa jew forsi wara. L-idea ta' jekk nerġgħu mmorru lura għal x'inhu maskil u x'inhu femminil u l-kidba u n-narratur maskil femminil, jiena dejjem noqmos b'skumdità kbira meta xi ħadd isejjaħli bħala inti kittiba mara. Ma nafx hekk tridniex nitkellem fuqha issa. Ovvjament qabel kont nsaqsik imma ukoll fuq l-iżvilupp letterarju tiegħek għax inti semmejt il-Marta. Weħe jiena kont nsaqsik fil-fatt. Għax Marta qisu jinqara bħala xi ħaġa matura
ta' dan ix-xogħol bikri li inti kont qed tikteb u taħseb fuqu. U fil-fatt f'Marta issib il-perspettiva femminili fit-totalità u fil-komplessità kollha tagħha. U għandek il-perspettiva femminili iktar b'mod profond u għandek għax daw l-erba' tikmamar hija storja, ma mbagħad f'Marta għandek il-perspettiva kollha li letteralment is-sostni li Mark naħseb tajna jinkont maqtuha għal dal-aħħar minn. Tajna għal ftit imma il-mistoqsija tiegħi hi illi x-xogħol feminist tiegħek kollox ma kollox huwa messaġġ politiku fis-sens illi huwa messaġġ li inti tixtieq twassal lis-soċjetà jew inkella huwa sempliċement realtà illi qed tiżdied u qed tikber. Din ir-realtà ta' dan il-femminizmu illi tant huwa feminist, nistgħu ngħidu hekk, illi qas biss għandu bżonn l-irġiel. Marta hekk qisu il-messaġġ meta qrajtu li n-nisa m'għandhom bżonn l-irġiel, anzi jistgħu jgħixu imma fl-istess ħin xorta għandhom relazzjonijiet intimi mal-irġiel, ġifieri mhux xi gwerra ġifieri di ma rridx nitfaħħa hekk għaliex fl-ister tiegħek xorta n-nisa għandhom relazzjonijiet intimi mal-irġiel u anka sentimenti ta' mħabba hemm bejniethom, imma l-ispazju huwa kollu femminili, l-kondizzjonijiet huma kollha determinati min-nisa, il-prinċipji kollha determinati minn qed ġifieri n-nisa jiddominaw bla dubju f'din il-letteratura femminista tiegħek. Tista' tgħidilna jekk dan huwiex messaġġ politiku jew din hijiex realtà dejjem tikber ta' ħafna nisa? Ara, l-ewwel nett Marta huwa romanz illi iktar minn naratur wieħed fih, jiġifieri u ġej minn etajiet differenti u naratur minnhom huwa wkoll raġel li jidentifika wkoll bħala mara. Jiġifieri jiena li provajt nagħmel nippreżenta mhux qed nippreżenta il-twemmin tiegħi 100% dan u l-emmenien, imma permezz ta' karattri differenti, ħafna ta' etajiet differenti, li ġej minn sfond kompletament differenti, li rrid nagħmel hu nippreżenta, npoġġi daqsxejn f'kuntest anke storiku il-pożizzjoni tal-mara, imma mhux biss ta' kull tip ta' mara, tal-mara li għexet fis-seklu 20, tal-mara fil-bidu tas-seklu 20, fil-mara li kienet tgħix fit-tmeninijiet u kellha taħrab minn Malta, tal-raġel li identifika bħala mara imma li għandu ċertu età issa u tal-mara li hija tifla ta' femminista Maltija ma li għexet barra u twildet barra u issa qiegħda Malta, ġifieri li qed iġġib magħha bagol sħiħ ta' ħsieb femminista vera radikali. Ir-raġun li rrid nagħmel jiena hemmhekk rrid nagħmel xi ħaġa vera speċifika li kont qed nara jien nieħdu 3 snin ilu, 4 snin ilu meta beda dan il-vjaġġ li ma kontx naf li ħajkun li ħanikteb xogħol femminista ġifieri għax ma qatt ma anke meta ktibt dawn l-erba' tikma Marlandi u anke meta ktibt mill-bib il-ġewwa li huwa iktar kontinwazzjoni ta' dik in-novella fil-fatt. Qatt ma sejjaħt li nnifsi bħala kittiba femminista jew persuna femminista, qatt ma kif qed ngħidlek ma tantx inħobbhom it-timbri. Imma kont naf biex inkompli ma li qed l-ewwel kont vera nirrita ruħi meta jsejħuli inti kittiba mara, issu kif għedna l-ewwel, il-kittib huwa raġel, imma jiena differenti jiena mara, mela npoġġuha ftit taħt, imma iktar dwar dak iktar qudiem. Li rrid nagħmel li kont qed ninduna kien illi il-ġenerazzjoni żagħżugħa f'Malta bħalissa minħabba il-possibilità li jaqraw xogħlijiet li qed jinkitbu il-bot ħafna, pereżempju, il-kitba femminista li
li qed toħroġ li ġejja mill-Istati Uniti pereżempju, faċilment tista' tasal Malta, mentri il-xogħlijiet iktar qrib, ħafna iktar qrib tagħna li kienu qegħdin jinkitbu pereżempju fi Franza fil-ħamsinijiet, fis-sittinijiet, fis-sebgħinijiet, dawk fi żmienhom ma kinux qed jaslu Malta, kien hemm ġifieri bibien magħluqa kompletament. Biex nieħdu eżempju, Simone de Beauvoir kitbet Le Deuxième Sexe fi 1948. Fl-istess żmien illi kien hemm il-kwistjoni tal-vot tal-mara, pereżempju, u nafu li l-kittiba irġiel dak iż-żmien, il-ħassiba Maltin irġiel, il-kleru mill-lat tal-istat, mill-lat tal-knisja, il-missier fil-familja, daw kienu kollha irġiel, dawn għandhom il-poter, żgur li ma kienux qed iħallu dawn il-ħsibijiet li vera ħajqanqlu jitlu f'Malta. Issa daw kienu ħafna iktar viċin milli huma l-Istati Uniti viċin tista' ta' Malta, imma issa kollox qed jinfiltra Malta, mhux jinfiltrat, jidħol direttament. Allura jien li ppruvajt nagħmel anke minħabba li ngħix il-Belġju u hawnhekk hawn xena feminista qawwija, attivista qawwija, bdejt nara daqsxejn il-feminizmu fil-Belġju kif kienet iseħħ u l-feminizmu fi Franza li mhux eżattament kienu qegħdin jimxu f'id fit. Ippruvajt noħloq storja fejn indaħħal referenzi iktar mill-viċin minn żminijiet imgħoddija li qatt ma daħlu dawn il-ħsibiet qatt ma daħlu. Isni kif qal Romeo fil-blurb ta' Marta, isni crash course malajr li kelli nagħmlu għalija nnifsi wkoll għaliex il-femminizmu Malta m'għandniex storja tiegħu. Issa tgħidli pereżempju jekk nieħdu il-kittieba Maltin jekk tħares lura issib illi l-ewwel mara li qatt ġiet ippubblikata Malta hija Mary Mejla fis-seklu 20 li tal-Waħx. Imbagħad bħala poeta romanziera xejn. Doreen Micallef li jekk Mary Mejla hija mara ma jfissirx li hija femminista. Doreen Micallef fil-poeżija tagħha hemmhekk iva għandek iktar ir-rabja tal-fatt li immara u li l-bibien kollha magħluqin għaliha hemmhekk toħroġ. Nistgħu nsemmu wkoll il-Maria Greganado wkoll l-istess dejjem fil-poeżija li l-romanziera huma kollha rġiel fil-passat. Dejjem jikdbu għall-irġiel, l-irġiel jikwotaw l-irġiel u dejjem tiġi iġġenerata l-istess idea. U naf li inti pereżempju mill-lat ta' letteratura mqarba, ovvjament ippreżentajt xogħlijiet li nkitbu jiena fit-tmeninijiet, fid-disejnijiet, illi minkejja li kienu interessanti u qed jirriflettu ftit iktar ir-realtà ta' dak iż-żmien, però qatt ma ħassejt nidentifika għaliex huma miktubin mill-irġiel. Mentalità li kultant taqrom u tgħid hawnhekk hemm daqsxejn, kultant ikun hemm daqsxejn tgħid naħseb issa qas jinkitbu daw għax jinħassu sessisti pereżempju. Għaliex ovvjament fid-disejnijiet il-liberazzjoni tal-mara. Il-fatt saqsejtilu l-Alfred Buttigieg eżempju wkoll. Kienet dak li konna naħsbu li wasalna ta' m'għadniex il-mara m'għadix ikkakmaqa ta' min il-mara taħdem, il-mara taqla paga, il-mara taf kif is-sess issa iktar illiberata. Ħafna drabi li kienet jiġri ir-raġel miżoġenu li mhux kull raġel, imma r-raġel miżoġenu issibu kullimkien, kienet jieħu vantaġġ minn din il-liberalizzazzjoni biex ikompli joħroġ dan il-disprezz li il-mara li mhix verament liberazzjoni. Tibqa' xorta l-oppressjoni. Jien hekk inħoss. Allura Marta pruvajt noħloq rakkont li jagħti lok li jiġu ppreżentati pereżempju mill-lat ta'
l-ewwel żewġ kapitli ta' Dolores u ta' Konċetta peress li għandhom 80 sena naraw għalfejn l-eluq tal-mara f'Malta għandu ċertu kwalità li ma ssibix f'pajjiżi oħrajn minħabba il-preżenza qawwija, dominanti, oppressiva tal-Knisja Kattolika. Loren, sorry, mhux xerti waqfek imma il-ħin qed jafas u nixtieq insaqsik qabel ma nagħlqu tgħidilna iktar fid-dettall għala tiddejjaq meta jiddiskribuk bħala kittieba mara. Għaliex l-idea illi ċertu, pereżempju, li professjoni, pereżempju, jekk inti tuża ħafna drabi inti meta tuża l-maski, mhux inti, mod ġenerali. Xi ħadd jiġi deskritt, pereżempju, il-President, il-rwol illi qisu b'mod awtomatiku nużaw il-maski. Issa, jekk nużaw il-femminil, mhix awtomatikament qed ngħidu ara x'ugwaljanza għandek ir-raġel u l-mara, kittieba. Il-femminil, peress li l-femminizzazzjoni dejjem hija lok ta' djufija qed iddajjef, li jiġri hu li qed tpoġġi isek qed tgħid tara suppost kittieb huwa raġel. Imma hawnhekk għandna xi ħaġa oħra, ovvjament mhux raġel mela mhux tajjeb daqs raġel, imma hija mara. U l-idea ta' li qisu jekk hemm mhux għax m'hemmx kompetizzjoni għalija fil-letteratur żgur li m'hemmx kompetizzjoni, imma qisu qed tgħid ix-xirka tal-irġiel tal-kittieba irġiel jippreferu jibqgħu flimkien u jikkompetu bejniethom u l-mara jħolqu la kategorija u jikkompetu bejniethom għax m'hemmx konnessjoni speċi ta' billi huma kittieba ma jfissirx li ħajkbu l-istess. U li qisu il-kittieba nisa ħajkbu biss dwar il-mara jew dwar l-affarijiet tan-nisa. U fl-2017 meta ħareġ Rocket, xi ħaġa li kont qed nagħmel jien qatt ma semmejta saċ imma xi ħaġa li rrid nagħmel b'Rocket jien, rid nikteb romanz li kieku m'hemmx ismi fuqu, forsi ma jkunx daqshekk faċli tidentifika jekk kitbux raġel jew mara. Verament rid nagħmel hekk għax dejquni illi għalija dak iż-żmien l-attiviżmu tiegħi u l-ġlieda tiegħi kontra l-oppressjoni mill-irġiel miżoġeni kienet illi mela ħanoħloq xi ħaġa jiena maskili daqskemm hi maskil daqskemm maskil huma maskil affarijiet li jagħmlu huma u naraw x'jiġri. Rebaħ il-Premju Nazzjonali ma ħallija. Meta wara dik l-esperjenza għandu ngħid li dan mhux il-mod tiegħi kif nindirizza din il-problema u ħassejt illi kien wasal iż-żmien illi nagħmel analiżi vera fil-fond tar-realtà Malta tal-fatt li hija soċjetà patriarkali vera qawwija u qas biss nindunaw u ovvjament trid nindirizza l-kwistjoni tal-abort għaliex hekk ma jekk din il-kwistjoni mhix ħadd tiġi indirizzata sew u tgħaddi l-liġi għal aċċess legali għall-abort, nistgħu ngħidu illi l-femminizmu qed jagħmel l-attiviżmu femminista f'Malta bla saħħa, bla sinsla. Naqbel miegħek Loren imma l-ħin qed jafas li jispiċċa l-video dal-waqt, bekk nixtieq nirringrazzjak ħafna, kien interessanti ħansi u